Πώς τα έπαιρνα σαν τα νεμεσά και πόλη. Λεμνείς, λιβέρα, ίζρο τα βλαφαριέ, ο μεγαλά λίζρο, ο da quel heinek fil presenza tal-Eukaristija tiġbrok fi din nifsek u tresqa kiżjed lejn il-mulej biex inti jinnafu tipprova tagħmel il-ġid tal-ħaddieħor ukoll fl-istess ħin. U mbagħad dak il-ħin stess l-anġlu qalli biex isih il-ketri u jieħu l-Eukaristija f'idejn il-Madonna. U tagħmel issa li fil-barra. Fejl-anġlu qalli li Anġelik ma jistax jgħix mingħajr Eukaristija ġewwa d-dar. Affarijiet bħal dawn irridu nemmnuhom u nirrispettawhom. Il-messaġġ ta' din is-Sinjura huwa li Alla jrid mortifikazzjoni, penitenzi, dbatija u rassenjazzjoni. Għadda mid-batijiet li għaddu nom Angelik u għadu ġir tal-pjagi. Jena l-istess pal-mara tijaj, l-Eukaristija rajt ġiriet li tal-bid fidejn Angel. L-ewel wahda, l-iktar wahda li kienet ta' esperienza kbira li għan, kienet l-ewel wahda, konna għedin għawdex u tħanna ġallaka għal-Rosario, daqqa wahda nizzala għal-kubtaħ u konna konna mġifiri bid. Jinkom bil-bib fa' un-nizzala għal-kubtaja għal-kubtaja għudin jazart għal-għalik. Bħadġaj deħflimkin, għetnarom ġifiri, vojta, b'daqqa għahda t-nizzala l-Eukaristija u n-fideħ. Minna li kienet esperienza għawija. Esperienza għura, fa' misa xemka konna għedart għal-għalik, u b'daqqa għahda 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 normali ġifiri, b'daqqa għahda jisum baxa malek għal-għalik, kallu ġieħ għibib bideħ. Uzaqqa wahda għifetħu l-lupja li tal-ġieħ. Pens li rajtu muċu jina għal-provajt nerfaw għamiltu fuq s-sofan fil-ċinna u kif proġiktu bil-ġieħda naralu kallu kanzetti bolot. U naralu l-kanzetti bċaldu bil-ġieħ. Provajt innaħħajomlu, bada jitawħġ bil-ġieħ, minnu fl-axħar naxil innaħħajomlu, u nsibu l-nifsaħ kallu għeddemmu koll. Jidja li s-angeli kallu għana t-fakċaw marki tal-pjadi. Minnu t-toħroċ li għat fuq jinsa ta' wartu balzmu. Kienem okkazzjonijiet fejn ħareġ ukoll minnu likwidu jinsu zejt. Jibqa kalli esperienz u li rajt il-Mangolik jirċivi l-ostja, vajta, fil-fat kelli l-esperienza tal-darbit, imma liktar darbit ċari kienet l-ewwel darba, ta' nizzel għal-kubtejħ eżatt ma' ġenbi, nara jdejħ vojta għaliex kien bil wieqfa għdejħ, u twieħed l-Eukaristija f'idejh. Għall-ewwel l-Eukaristija rajta eżatt bħalma tkun l-Eukaristija meta nibnet qarbnu fil-Knisja sada xi Spanija. Pero f'daqqa waħda għandu ngħid illi qed iktar bajda, issa qed tixal. U dik kienet għalija iktar konferma u lili ħafna qalbi din, impressjoni ħafna. Id-darba l-oħra mbagħad ftit ilu l-aħħar li kont terġajt rajta kien iktar mill-bogħod u l-impressjoni l-iktar ukoll li għalkemm kont ftit iktar il-bogħod u interess tajt narhom li kienu vojta, id-darba l-Eukaristija rajta ġejja. U minnura għavelu trasparenti nizla jek fideħ. Għavelu l-parti ta' tasum, ma' s-sakom ġit kolla jek fideħ, dik għavim prasparenti u koll. Kelli jesperra u koll f-famistika ta' s-li għaddit, kemmu xila xaw ma' s-sabillej, konna għant il-familja ta' Angelik. Konna għedin madwar il-mejda ta' l-kċenna taħħa, għedin nitkellmu normali. F-twiħed indu najdna li Angelik kien jist-tuħus għattuħ fil-fat għal-qeda fil-qeda t-kallu fil-qam bil-wiqfa bada jis-kropek bħi uġbħ. Ma' kħolx għax għet jieġi dak il-ħin, pero bat mill-ewel nizel jis-kropek ma' tatajt soqqaħ ma' fil-buħx u nizel jintet mal-art. U bada jikrop ħafna buġir fideħ u
ħedeħ u stajt nara dak il-ħin u tim għajnija stess il-paga tanna għatallemin dak il-ħin għemmek kontu dil-maris tinfetaħ. Fetħe dak jisuk għana ta' tara jetta, pero ħamra u ċarċar id-dem minna u dim għajnija. Ma konċu għadi dak il-ħin.